Il-provista ta' dawl qed tfalli. Spiċċajna tlifna dishwasher u fridge minħabba nuqqasijiet fid-distribuzzjoni. Dawn huma biss ftit mid diversi elementi li fl-aħħar jiem waslu għand Net News dwar in-nuqqasijiet fid-distribuzzjoni tal-elettriku f'numru ta' nħawi madwar Malta u Għawdex inkluż il-Belt Valletta, il-Marsa, l-Imqabba, l-Imġar, il-Gargur, Għajn Sielem, ta' Sannat u San Lawrenz. Tuħ ta' dawl jew provista baxxa ferm li jitħalli effett ħażin fuq l-appliances tad-dar u tkisser ir-rutina ta' kuljum tal-familji. Uħud tkellmu wkoll ma' Times of Malta fejn indikaw dawn l-istess problemi. Persuni oħra li tkellmu magħna qaluna li minflok il-Gvern tal-Labor għażel li jindirizza din il-problema serja marjon fuq il-miljuni fl-electrogas biex xorta qed jispiċċaw bla elettriku. Nism il-Belt qaluna li fi ġranet partikolari f'ċertu waqtiet l-elettriku telaq sid-darbiet b'oħrajn qabel joħorġu minn djarhom jitfu l-appliances bi żgur jekk jitlaq id-dawl ma ssirx ħsara. Infatti persuna oħra mill-Imġar qal li jipprova jitfi kollox imma ovvjament il-friġġ trid u ma tridx trid tħallija għaddejja u spjega li ħalsu prezzoli għall-appliances iżda spiċċaw f'sitwazzjoni fejn jew ma jistgħux jużawhom minħabba nuqqasijiet fid-distribuzzjoni jew inkella dawn spiċċaw bil-ħsara minħabba li jmur id-dawl u jerġa' jiġi wara ftit. Oħrajn qalu li meta jċemplu lil Malta il-management ftit li xejn ikollu risposta xjati u wara li jibgħatu l-ħaddiema jiċċekkjaw il-problema xorta waħda tibqa' tippersisti. Residenti li tkellmu magħna qalu li dan kollu jista' jkun li qed iseħħ minħabba żvilupp enormi li f'waqtiet qiegħed isir bla ħsieb f'numru ta' nħawi. Oħrajn qalu li mhux ġusta li l-kont tad-dawl sar jiġi kull xarejn iżda ilhom il-fuq minn xarejn jistennew tweġiba mill-Malta biex ikunu jafu meta din il-problema se tkun solvuta.